Pjazza Sfida 20 il-5 jum. Insemmilkom eżister spettaturi l-għakom għal-programm ieħor mis-sensi la pjazza, nestaw naraw ukoll il-mistednin tagħna li qegħdin hawnhekk għandi lil Sandro Kraus kif ukoll il-Ġozjan Kutajr. Ilek ma tiġi tarana, Ġozjan. Meta tistidnuna bil-qalb kollha. Ma ġibnik fil-ġurnata opportuna. Ekku, issa ngħidulhom għaliex. Nistgħu nuruhom, direttur, għalfej. Il-Partit Laburista tagħhom illum ma jeżistix. Immiskom tistħu. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro, 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro, 5190 2060. Tista' tibgħat SMS ta' 6,99 € fuq in-numru 5061 8900. Jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30, Pjazza, mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. Melek, nistaw nibdew għal din il-5 jum ta' Sfida 30 li matula, supposta l-lejla għandin iġbor 30,000 euro bris il-Partit Laburista għanna u dex għol għadda fil-ħodu fil-9:30. Ġozjan, nitolbok illi tamilli l-appella x'importanti. Intant, lejla ħajamel l-appell daqt Sandro għannom tar-rabtin imma jiena nħeġġeġ lil kulħadd biex jikkontribwixxi. Maltin u għawċin minn kull rokna tal-pajjiż, imma b'mod speċjali l-għawċin li għada ħankunu ġewwa ċentru Laburista tar-Rabat Għawdex importanti tingħaqdu magħna biex flimkien nagħtu donazzjoni tagħna il-ftit mingħand il-ħafna li tot bris il-Partit Laburista li tant għandu għal-qalbu il-Għawdex. Jiena għext taħt Gvern Nazzjonalista u għext taħt Gvern Laburista u minkejja li għadni żgħira, differenza rajt id-differenza fil-mod kif Gvern Laburista poġġa verament priorità il-Għawdex u l-Għawċin u ressaq l-qoddim l-ekonomija b'miżuri favur l-Għawċin, b'konnettività aħjar, dejjem naraw kif nistgħu insaħħu, b'rekords ta' turizmu illi verament Għawdex mhux madux mażra Malta ma jiġġenera l-ekonomija biex naraw dejjem iktar pożittività. Għalhekk importanti li għada tiġu magħna ta' donazzjoni biex inkomplu inħeġġu dal-partit fil-gvern jagħmel ħafna u ħafna aktar ġid. Mela, qabel ma mur għal Sandro Kraus, irrid nirringrazzja lill-pubbliku tan-Naxxar il-bieraħ flimkien ma' Domingo Kirkop, il-President tal-Kumitat tal-Partit Laburista fin-Naxxar, ġabar is-somma ta' aktar minn 6,000 euro, pratikament huma 6,350, 6,400 illi mekka akkumpanjati mill-dottoressa Lidia Bela, Marti il-Mexej Laburista Roberta Bela li morna hemmhekk u kien hemm dik is-somma sabiħa ħafna fil-preżenza ta' ministri kif ukoll deputati parlamentari, rajna lil-Naxxarin li konkorrew beħġarhom għal dik is-serata li ħadna pjaċir u anki konna sorpriżi wkoll dik is-somma sabiħa ħafna. Prosit Domingo, prosit in-Naxxarin. Issa, Sandro, il-lejla minnaw wara l-programm se mmorru ir-Rabat. Ħammorru ir-Rabat ovvjament biex nkomplu niġbru flus, fondi għal Partit Laburista, inħeġġeġ l-rabtin kollha, mhux ir-rabtin biss, nies tal-Baħrija, nies tal-Imtarfa wkoll biex inaqdu magħna ħalli nkomplu niġbru flus għal Partit Laburista. Ħaddingli wkoll, nistidnuhom biex prattikament inkomplu nsaħħu is-sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit Laburista. Jiena ngħid araw xe tiġri in-naħa l-oħra, araw xem. Iktar qudiem sa naraw araw xem, aħna nirringrazzjaw lill-amministrazzjoni diversi li kellu l-Partit Laburista li dejjem kienu bil-aqal, dejjem investew fis-sod u prattikament illum għandna sitwazzjoni finanzjarja li hija tajba,
però rridu nkomplu nsaħħuha biex lil tawarajna intuhom partit b'saħħtu mhux biss fil-qasam ta' policies, mhux biss fil-qasam ta' kampanji elettorali, imma wkoll fil-qasam finanzjarju. Inselmu lil Ġuża Kassar, il-koordinatriċi tal-Partit Laburista Fawdex. Serata tajba lilek Ġuża. Inselmilkom. Insertajt għandek l-ikbar żewġ teħbib li għandi. Ejva. Tisfijin ġus. Nselmulek Ġuża. Inselmilkom. Mitħejjiet tal-għada fil-ħodu fil-9 għall-ewwel darba bħala tim ta' pjazza san kunu hemmhekk fiċ-ċentru Laburista tar-Rabat Għawdex. Ekku, dik hija l-ewwel darba li se tkun waw. Inħeġġeġ il-lawċin kollha biex jitpendu beħġarhom biex inkomplu ngħinu lill-Partit Laburista bħalma għamilna f'ġabriet oħra. Nerġgħu nagħmlu din id-darba. Dejjem tajna semna aħna lawċin, kull darba mill-ħjar li stajna u hekk ukoll nixtieq illi nkunu din id-darba. Għalhekk inħeġġeġ il-lawċin kollha biex għada fid-9:30 jiġu hawnhekk iċ-ċentru Laburista tar-Rabat u jagħtu id-donazzjoni tagħhom. Grazzi ħafna Ġuża, mela niltaqa' miegħek jiena fid-9:30 flimkien mal-lawċin, jiena għandi ħerqa kbira biex niltaqa' magħhom għaliex ovvjament nirċievu ħafna messaġġi u tisliet mingħand il-telespettaturi tagħna Għawċin. Mela, ħantikom parir meta tiklu fil-għaxija. Jekk ma tuħux pizza darba fil-ġimgħa tħossok inqas minn ħadd ieħor. Irid jaħdem ir-raġel għal ġob 2 u 3 u tittaħdem il-mara wkoll għal ġob u 2. Fantasy Land. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro, 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro, 51902060. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 € fuq in-numru 50618900. Jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30. Pjazza. Mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. Importanti wkoll li dana b'rispett ukoll lejn il-naxxarin li għamlu biċċa xogħol kbira l-bieraħ li ġabru somma ta' 6,000 u fuqhom kważi 6,400. Kemm infakkar li l-kom telespettaturi u segwaċi dan il-programm li l-Prim Ministru mexej Laburista Robert Abela se jkun innaxxar nhar ħadd li ġej. Attività politika. Diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Il-ħadd l-ewwel ta' Marzu fl-10:30 ta' filgħodu fiċ-ċentru Laburista in-Naxxar. Mela, Sandro u Ġozjan stand-by u attenti għas Sanuru konfilmat dak il-telefona, dak il-numru ta' telefonu importanti, sinjuri, tinjaru għawom xa, jiġveri dawk huma importanti, ċemplu biex tagħtu l-kontribuzzjoni. Issa ħana raw dan il-filmat fl-imkien. Dak huwa l-kap nazzjonalista Idrin Delija inkwetatu għandu biex inkwieta ħafna, speċjalment f'dawn l-aħħar 48 sija għaliex l-affarijiet li qed jiżviluppaw fid-Dar Ċentrali huma pjuttost preokkupanti. Għalfejn għaliex il-bieraħ waqt dan il-programm ħabbarna r-riżenja ta' Martes Portelli minn deputat parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. U għaldaqstant hemm issa li qed jinkixef donnu dan il-pjan li hemm minna tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil għax Martes Portelli daqqa mal-fazzjoni ta' Simon. Unbat mal-fazzjoni ta' Idrin Delija, unbat terġa' lura għal ta' Simon, għax rajna wkoll f'dik il-famuża 17 Blue Heroes. Però għandna dan ir-rapport interessanti illi kien hemm fuq il-Newsbook fejn qed ikkwota lil Idrin Delija illi ma' Martes qed jgħidu dejjem kont naf fejn jien. Il-problema, Dr. Delija, illi huma ma jafux fejn huma miegħek. Il-problema wkoll illi anki ta' 17 Blue Heroes huma kontrik u għaldaqstant jafu fejn huma inti ma tafx fejn inti magħhom. Però il-problema kbira issa illi flok Martes Portelli
issa qed jimbuttaw biex jidħol għall-elezzjoni każwali lil Ivan Bartolo. Dak il-persuna illi f'Lulju li għadda kien mexxa dik il-mozzjoni biex Adrian Delija jitneħħa mill-kariga ta' kap nazzjonalista, jiġi sfiduċjat, ovvjament dik il-mozzjoni kienet mbagħad meluba. Però nistgħu niżvelawkom ukoll li għaddejjin diġà minn issa l-kuntatti biex jaħajru lil Ivan Bartolo jikkontesta għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. U dan jimmerita kumment politiku. Sandro. Ovvjament, qed nisimgħu ħafna affarijiet li qed jiġru fih dan il-Partit Nazzjonalista. Ma ngħidx biss qed jimbuttaw il-Ivan Bartolo, ma nies oħrajn li qed jimbuttaw persuni oħrajn fih dan il-Partit Nazzjonalista. Jidher ċar li l-Partit Nazzjonalista għadu ma ħaxruh mill-2013 il hawn. U allura mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn li l-Partit Nazzjonalista qiegħed f'dan l-istat. Hija news, kienet news għal ħafna nies l-istat finanzjarju diżastruż li fih jinsab il-Partit Nazzjonalista, imma barra minn hekk wieħed jiskanta Karl kemm il-Partit Nazzjonalista huwa nieqes minn ideat. Jiena jindik l-iktar li tinkwetani għax il-finanzi, alright, kien kont ħanejt il-finanzi minn hawn jiġu, imma biex iġġib dawk il-miljuni kollha verament kienet gidba meta l-poplu Maltu għawċi kienu jgħidulu finanzi fis-sod. Għax daw laqas kienu kapaċi ikollhom finanzi fis-sod tal-pajjiż. Eżatt. U llum mhix xi ħaġa news li l-Air Malta kienet fi stat finanzjarju ħażin. L-Ene Malta kienet fi stat finanzjarju ħażin. Il-pajjiż kellu excessive deficit procedure. U il-finanzi u id-dejn sena wara l-oħra tilajn, il-pajis ma jiflaħx ħallas għalli maċxijiet. Għax jekk internament inti wassalt il-partit tiegħek f'dak l-istat, aħseb wara l-pajis. U allura illum inħossuna komdi aħna fiħdan il-Partit Laburista, aħna li naħdmu fiħdan il-gvern li għandna pajis totalment differenti mill-aspett finanzjarju meta tqablu qabel l-2013. U il-Partit Laburista meta tqablu mal-Partit Nazzjonalista llum. Meta għandek Partit Laburista li għaddej il-ħin kollu bir-rinnovar u Partit Laburista li ħin kollu iġġeddet il-policies tiegħu. Fil-waqt li għandek Partit Nazzjonalista li iktar moħħhom biex jagħtu l-gambetti li xuxin, iktar moħħhom biex jipproponu dak il-lider, daqqa nisimaw dak. Għandhom ċans il-daqqa biex jiddiskutu politika. Daqqa nisimaw il-dak l-avukat, daqqa jimbuttaw avukat ieħor, daqqa jimbuttaw persuna li sa siċċurilu kienu jgħidu kontri, set jagħmlu. F'daqqa waħda tinduna li l-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista taqqa flimkien għandhom ħafna snin, jekk toqgħodhom is-snin tagħhom, jiġifieri qed naraw riċiklaġġ ta' nies li jirriċiklaw nies li kienu popolari fis-sebgħinijiet u tmeninijiet. U llum qed jgħidulna bħal Luis Gallia qed jgħidilna il-Partit Nazzjonalista kif għandu jkun għal żmien futuri. Jekk tħassir il-Partit Laburista, il-nies fil-qasam tal-amministrazzjoni ma kollha żgħar, ma kollha bidejat friski. Inti qiegħda Brussels bħala membru parlamentari Ewropew, kif qed tħares lejn din is-sitwazzjoni kif qed tevolvi f'Malta għal dak li għandu x'aqsam tiġdid fi dan il-Partit Laburista. Il-Partit Nazzjonalista qed jikrolla? Ekku. Jiena riċentament fuq Facebook post li tfajtet li ma nistennix żgur f'dis-sitwazzjoni kollha li xi ħadd minn tal-Partit Nazzjonalista jagħti l-lezzjonijiet fuq ir-rule of law u l-governanza tajba. U ir-rispett lejn id-demokrazija u lejn il-voti u mhix tal-poplu f'sezzjoni ta' partit jew fuq livell ġenerali. Għax aħna fi Brussell rajna tal-Partit Nazzjonalista il-MPs, il-Mezzola u l-Kaza, illi ħarġu bl-ardir kontra pajjiżna u jgħatu l-lezzjonijiet. Rifjutaw li anki jihdu ritratt meta aħna tlabna illi il-Prim Ministru se jaħlaqa biex impoġġu l-kol flimkien, aħna tal-Partit Laburista jiena u sħabi tad-delegazzjoni li minn hawn insellmilhom il-Mirjam Alfred u l-Alex ma kellna l-ebda problema illi nintaqgħu mal-MPs l-oħrajn Maltina xwara kollox aħna li għandna ngħidu fuq pajjiżna. Ekku li għandna ngħidu fuq pajjiżna aħna
ngħidu qudiem kulħadd. Let's go. Aħna m'għandniex double standards bħal ħadd ieħor, aħna l-affarijiet ngħiduhom dejjem sew u kif inħossuhom u x'quddiem il-Prim Ministru u x'quddiem tal-partit tagħna jew u x'quddiem tan-naħa l-oħra. Iżda daw kellhom oġġezzjoni li jiltaqgħu magħna. Li nista' ngħid huwa li nħares lejn din is-sitwazzjoni miskina u fqira li l-Partit Nazzjonalista spiċċa fiha u ngħid hekk. Forsi dak li kun jgħidlek imma mhux aħjar nibqgħu hekk. Jiena l-ħidma tiegħi iffukata dejjem fuq il-Partit Laburista u fuq pajjiżna u kif nistgħu nimxu l qudiem anke mill-aspettum li tiegħi fl-Unjoni Ewropea kif nista' dejjem nagħmel il-ġi tal-poplu Malti u Awċi. Però ma nistax ma nikkummentax li meta jkollok dit tip ta' oppożizzjoni xi fisser li inti trid tagħmel bidliet kostituzzjonali importanti u m'għandekx l-oppożizzjoni. Ironikament, issa li l-Partit Nazzjonalista ħareġ u ħad gost li għamel dan. Illi qal fir-riformi relatati mal-mekkaniżmu biex ikollna anke il-siġġiet riservati biex ikollna iktar ugwaljanza fil-Parlament, ironikament fl-istess ġurnata irriżinjat Marta Sportelli u tlifna mara oħra. Iżda jiena l-messaġġ tiegħi hu li fl-isfond ta' da kollu. Osservazzjoni importanti. Tajjeb illi inħarsu l-qoddim, ngħidulhom illi jiena u sħabi qegħdin hemm konu wieħed flimkien, vera żgħar fin-numru, però kbar we're willing, kbar fil-rieda u fl-imkien ukoll mal-amministrazzjoni lokali ħankunu qed nagħmlu ħilitna u għalhekk nerġa' nħeġġiġkom biex taqbdu dak it-telefon, hemm dawk in-numri, iċċemplu u fejn tistgħu ejjew naqdu magħna wkoll jew illejla r-Rabat jew inkella għada ir-Rabat Għawdex. Grazzi tas-sapport tagħkom, intom in-nies li lilna tuna l-enerġija biex inkomplu naħdmu pożittività. Tiftakar meta għatlek qed titgħallem titkellem, issa anki preżentatriċi tissir, prosit, Ma m'għandix ċans tippreżenta. U kollox hemm ċans. Qiegħda ffukata fuq il-ħidma motiva. Dak inħalli f'idejk u f'idejn Grazzi Sandro Kraus. Grazzi Ġosjan, niltaqgħu għada f'Għawdex. Sinjuri, ibqgħu magħna. Taf minn ġej wara? Żgur, ir-Rabat. Taf minn ġej issa? Emanuel Kuxkieri, ibqgħu magħna. Aħna iva nużaw l-istituzzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Ewropa għax għandna d-dover li nagħmlu hekk. Għandna d-dover li nagħmlu hekk. Għandna d-dover li nagħmlu hekk. Se jsiblilna fil-Parlament Ewropew biex nifqulu u biex inżommuh. Dan il-poter użajnieh biex ninfluwenzaw fil-Parlament Ewropew. Jiena ngħidlu li ma jaġġilx għax jekk inkun hemm jien fil-Parlament jien se naqaflu u ma jieħu ebda kariga. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro 51902060. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 euro fuq in-numru 50618900 jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. Ġeż issa xbajt fix-xitwa jidħol Bart sfrenat u fis-sajf jien kollox biddilt is-sena l-oħra. U la għandi problemi ta' ilma, condensation, Bart u lanqas sħana. U qed nifranka wkoll mill-kont tad-dawl. Fakkarni min huma daw tal-aperturi ma jestral. U lex ma jistral. Finestral. Dawn jagħmlu kollox Malta u m'hemmx dewmien. Finestral. Aperturi resistenti għal kull temp. Construct Furniture.
Irridu ngħinuk tifranka l-ilma, għalhekk qed inqasmu dawn l-affarijiet f'Malta u Għawdex kollha. Għal aktar informazzjoni żur ilma.org.mt. L-ilma, ibda minnek. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020. Partit Nazzjonalista wieħed, aħna oppożizzjoni b'saħħetha u le, qudiem din l-oppressjoni maħnista nċedu, aħna ġejjin u aħna tal-irħu. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro, 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro, 51902060. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 euro fuq il-numru 50618900. Jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30. Pjazza. Bit-2 sal-ġimgħa fuq 1. Merba l-ura kif għattilkom inaqat maħna Sura Manuel Kuxkirin, sellimlek, Manuel. Sellimlek, Karlo, grazzi tal-istudju. Konnajna mal-taqaw ftit, għawnek, Republik l-Inter, il-bira fil-axija. Tajjeb. Tider kontent? Sodisfat bħalissa. Lest tal-dan il-kommentarju politiku? Somma, għamiltu wieħed fil-nofsija, għamlu t-tini wieħed tal-ġurnata. Raġej, il-bira fil-axija, Simon Busuttil, li jissa spiċċa mill-Parlament Malti, kien intervistat fuq Extra fuq Television Malta minn Xavier Balzan. Isimaw l-ewwel parti. Affarijiet li joġbuni huma li qisu l-mentalità u l-mod ta' kif isiru l-affarijiet huma iktar l-istil tiegħi, naqra iktar ċivilizzat, inqas aħjat, iktar inti biex tasal tittiftiem f'kollox. Ok, Simon Busuttil hemmhekk kienet jirreferi dak li joġbu għal dak li għandu xaqsam mal-Parlament Ewropew. Iżda, id-differenza hija li huwa jisostni li jħobb il-politika da blajjat, ma stramba, tiftakru għadi? Barra! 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 U l-ar hija li jgħid li meta sar kap tal-Partit Nazzjonalista ħasbuh kwidda. Li meta mbagħad sirt kap tal-partit, għall-ewwel snin kienu jgħidu ma dak kwit wisq. Ejja kwit, araw, eġġaraw. Itlaq li jissa il-barra minn hawn! Mela, Manuel, qabel ma niġi għalik, ħan semmalek dawn it-tnejn li ġejjin. Qed nirreferu għal qabel l-elezzjoni tal-2008 u l-2013 fejn Simon Busuttil għall-ewwel darba jammetti l-iżball tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Sballi wkoll, pereżempju l-kwistjoni tal-kontijiet tad-dawl, meta żdiedu l-kontijiet tad-dawl ma stiddux b'mod illi għen lill-Partit Nazzjonalista politikament, anzi għamlet ħsara. Dik id-deċiżjoni wkoll, ġifieri in any case kien jidher ċar illi l-partit kien risaq. Kien jidher ċar li l-Partit Nazzjonalista kien sejjer fl-oppożizzjoni. Allura, din li se taraw issa biex infakkarkom qed jipprova issa biex jidher li huwa l-qaddis. Mela dik l-enerġija kollha li ħela għal dawn il-gimmicks kollha li rajna. Għatlek Ramona, għatlek dan huwa il-gimmick tal-millenju. Il-kima gimmick tal-kima. Gimmick. Tal-kima gimmick. U għet jitħaq bin-nies u jgħidilhom li hu għandu l-maġika u għalek sejjaħlu dal-proġett Alice in Wonderland. Ġibna espert Ingliż minn barra, mhux Malti, mhux xi ħadd li għandu x'interess, mhux xi ħadd li jrid jidher gustus ma' dak jew gustus ma' ieħor. Barrani, oġġettiv, espert fil-qasam tiegħu. U tlabnieh jagħti l-parir tiegħu. Illum da
u l-parir tiegħu hi li da li qed jipproponu l-Labor ma jaħdimx, int qed twiegħed li sa traħħas il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma għall-familji tagħna, għall-ħwienet tagħna, għall-industrija tagħna. Jien qed ngħidlek mhux possibbli. Mhux possibbli. Emanuel. Qegħdin nitkellmu fuq l-iktar persuna fallimentari fil-politika Maltija matul is-snin. Ma ninsewx dan kien il-persuna li kien mexxej ta' partit politiku u sissa se jitniżżel fir-rekord illi kien l-unika persuna li qatt ma daħal Kastilja fil-kariga ta' Prim Ministru. Sissa kull mexxej politiku li kellu kull partit politiku f'Malta b'xi mod jew ieħor sar Prim Ministru. Dan qatt ma sar Prim Ministru warajh hemm xi ħadd jistennieh, probabbilment Adrian Delija. Però da l-ikbar karatteristika tiegħu hija l-insult kontinwu lejn l-intelligenza tal-poplu Malti Wawċi bid-dikjarazzjonijiet tiegħu. L-iktar lejn dawk meqjusa bħala il-fidili tal-partit tagħhom stess. Fidili f'sens tajjeb, jiġifieri lejali. Għaliex jekk nieħu żewġ dikjarazzjonijiet ta' qabel l-elezzjoni li għaddiet u li tikkontradixxi preċiżament dak li qal il-bieraħ fil-programm Extra u dikjarazzjoni riċenti turi kemm dan ir-raġel il-gost u l-pjaċir tiegħu jinsulenta l-intelligenza tan-nies. Qabel l-elezzjoni jien għandi recordings semmejt wieħed minnhom illum fin-nofsija fejn jagħti lin-nies xifmu kważi b'ċertezza qala lil Albert Cauchy Cunningham tal-Gazzetta llum u qala wkoll jekk niftakar tajjeb lil Stephen Kalleja tal-Malta Independent qabel l-elezzjoni fejn qallhom li huwa kważi ċert li se jirbaħ l-elezzjoni li għaddiet ta' 3 snin ilu. Ma jimpressjonax ruħu bis-surveys u qal ukoll li jagħtaw biex jirbaħ u dak li qed jaraw fil-fatt se jseħħ u qed jarah kulħadd. Dan id-diskors li qal qabel l-elezzjoni meta huma kellhom surveys interni fil-partit tagħhom li kienu jindikaw bi preċiżjoni r-riżultat tal-aħħar elezzjoni ġenerali. Mhux biss, il-bieraħ Wayne Hewitt kiteb post u qal li huma kienu jafu, anzi kienu qed jikkalkulaw, issa kienx qed jgħid il-verità jew l-istorja oħra, imma qal li huma kienu qed jikkalkulaw li se jitilfu bejn 15,000 u 18,000 vot, mhux daqstant b'maġġoranza kbira ta' 40,000. Dik hija l-ewwel waħda. Tieni waħda fejn insulenta l-intelligenza tal-poplu hija dikjarazzjoni mill-aktar riċenti fejn qal li m'hemmx fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista, m'hemmx qasma, m'hemmx firda. Isek qed tgħid li inti tmur f'deżert tiħu ġilat miegħek u jaqgħad flok ma jinħall. Mela, a propositu dak li qed jgħid Emanuel Kuxkieri, Sami Busuttil il-bieraħ kien mistoqsi minn Xavier Balzan rigward dan il-fatt. Allura inti x'fettillek lajt minn Brussell biex ġejt tmexxi l-Partit Nazzjonalista stajt tirkeb fuq żiemel li jirbaħ mhux li kont taf li se jitlef, isimgħu. Kont ċert li se jitlef il-Partit Nazzjonalista? Le, ma tarax, anzi kont nixtieq u jirbaħ u ħdimt. Da mhux tixtieq, hemm differenza bejn tixtieq. Ħanajdlek, kienet tidher biss kellek is-surveys tal-Malta Today illi kienu ċari fejn sejrin. Ħanajdlek hemm kienu ċari. Isimgħu Lawrence Gonzi lejlit l-elezzjoni ta' Fid-9 ta' Marzu nivvutaw u fl-10 ta' Marzu niċċelebraw, ħbib tiegħi. U għalqu x-xater, fallew finanzjarjament, spiċċaw jiġġieldu bejniethom u għadhom hekk sal-lum. Ma innota x'qal? Dak li għaddi kemetlek ftit tal-minuti ilu. Għallu għattara s-servej sal-ek. Għallu kien jindikaw li se nitilfu. Meta u stess qabel l-elezzjoni qal li ma jimpressjonax ruħu bis-servejs, anzi nżid ngħid xi ħaġa oħrajn. Fil-jum tal-votazzjoni, taf x'jagħmlu il-kapijiet tal-partiti, iduru l-polling booths, il-postijiet tal-votazzjoni. Jien għandi recordings, u tajb xandartom, fejn jgħid lin-nies jilludi lin-nies li għadu ma ħaribx riżultat tajjeb ħafna. Ekku, mela fimtni eżatt. Manuel, qed tarahom dak in-numri quddiemek? Tista' tgħidilhom kemm tgħid? Mhux l-ewwel darba rajthom dawk in-numri. Tista' tgħidilhom matul is-snin. Tista' tgħidilhom kemm tgħid? Jiena ħaġa waħda biss ngħidilhom in-nies, il-Partit Laburista ta' wkoll dalgħodu fil-programm sa mill-1992 kien imbarka fuq politika fejn għandu x'jaqsam ma' organizzazzjoni tiegħu li jiġbor il-ftit mingħand il-ħafna biex l-aġenda politika tal-pajjiż u tal-partit jagħmilha l-partit u mhux tiġi dettata min-nies tal-flus. U għaldaqstant in-nies jifhmu li anke meta qegħdin fil-gvern qed nagħmlu din it-talba għal fondi biex il-Partit Laburista ikompli jirriorganizza ruħu, naħseb li n-nies jifhmu l-importanza li għalina l-iktar importanti hija id-donazzjoni żgħira tagħhom u mhux is-somma kbira li jista' jtina xi ħadd u li jaħseb li jista' jissetjanna l-aġenda politika tal-pajjiż.
tajjeb illi infakkar ukoll in-nies. Di importanti ħafna. Ħafna importanti. Jiena hekk inkun nafu nkun konvint li l-Partit Laburista imbarka nagħmilha ċara. Imbarka fuq politika fejn dan m'għadux iktar il-prinċipju prinċipali tiegħu li fejn għandu x'aqsam ġbir ta' fondi aħna niddependu minn nies tal-flus biss. Tajjeb, jew minant in-nies tal-flus esklusivament u nabbandunaw l-iktar ħaġa importanti ġifieri d-donazzjonijiet mant in-nies li jagħtu dik id-donazzjoni żgħira jien ma nħossniex komdu fil-Partit Laburista kemm għal dik it-tip ta' politika. Jiena ma tallimx hekk u nħoss li din hija l-politika ġusta li waslitna biex norganizzaw il-partit u niksbu l-kredibilità tal-poplu. Para minn hekk tajjeb li n-nies iżommu ħaġa oħra f'moħħhom. Jiena semmejta wkoll dalgħodu din. Aħna qegħdin fil-gvern, għandna maġġoranza komda. Bħala Partit Laburista, fix-xogħol tiegħi, fin-natura tax-xogħol tiegħi, aħna għadna dejjem niltaqgħu man-nies dar nisimgħu x'għandhom bżonn Malta u Għawdex u kullum kien. Ħadd ieħor li għandu xi jirkupra politikament appoġġ tal-poplu dal-eżerċizzju laqqas biss joħormu, għasab wara kemm ikun viċin in-nies. Dik biss in-nies japprezzaw li aħna għandna din maġġoranza komda, qegħdin fil-gvern, maħniex fi żvantaġġ politiku u xorta nibqgħu saqajna mal-art u viċin in-nies. Grazzi ħafna. Ibqa' magħna Manuel għaliex ħaniġu lura se nkomplu nitkellmu għaliex semmejta inti fuq il-sitwazzjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista l-kontradizzjonijiet li jgħid tajt fazzjoni fuq oħra u l-akkużi u l-botti lejn xulxin. Ibqgħu magħna sinjuri, dak huma n-numri, tinsewhomx. Waħda mill-ikbar weġġat tiegħi hija kif jista' jkun dak li qed nara jien tant ċar, mhux qed jaraw il-maġġoranza tan-nies. Dik weġġa kbira ma kif jista' jkun. Wiċċi fuq Super One ili sentej. Għaliex jattakkaw lili stramma tiegħu. Hija weġġa għalija issa kif nispjega naħseb li din xi ħadd għandu jistudja u jagħmel PhD fuqha. Jien jippreokkupani lek mhux qed tifhem int, qed jifhmu ftit nies. Meta sa nindunaw li qed indaħħu in-nies bina, meta sa nindunaw. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro, 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro, 5190 2060. Tista' tibgħat SMS ta' 6,99 € fuq il-numru 5061 8900 jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-2 sal-ġimgħa fuq One. U ċentro moda ġa waslet kollezzjoni kbira ta' żraben dawn il-ballerina li qegħdin tarawha wkoll huma 9 € biss. Ara x'varjetà kollha hemm il-kuluri u 9 € biss. Mbagħad hemm dawn iż-żraben bit-takkuna ara xiġmil hemm dal-kuluri dawn kull huma minn tobsa temluħ il-prezz 17 € biss. Anka dawn ukoll l-akka 17 € biss. Mbagħad hemm dawn ukoll suede, mbagħad hemm dawn ukoll suede, dawn ukoll 17 € biss. Mbagħad hemm dawn ukoll 17 € biss u hemm dawn il-kuluri li moda dal-istaġun. Mbagħad hemm dawn iż-żraben ukoll dawn 19 € anka dawn 19 € dawn mbagħad ukoll 17 € dawn 15 € 15 € mbagħad hemm dawn li tant huma moda wkoll dal-istaġun kull huma 19 € biss. Mela jew iċ-ċentru moda ħataraw l-għażla kbira ta' żraben bi prezzijiet tajbin. Narakom.
Sylvia Bazaar, mattresses and more. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati b'recliner manwali jew inkella electric għal kumdità tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna mudelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. When you buy a Royalty mattress, you're buying not just a bed, but your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications. Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep. Il-Partit Laburista tagħhom illum ma jeżistix. Immiskom tistħu. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro 5190 2060. Tista' tibgħat SMS ta' 6,99 € fuq il-numru 5061 8900 jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. Merbalura din isegwu l-programm Pjazza Sfida 30 iridu ntemmu l-lejla dik l-sfida minn hawn ftit ieħor kif inlestu l-programm se nbaqgħu sejrin ir-Rabat Malta fejn hemmhekk sa nkomplu l-tur tagħna ta' ċentri laburisti madwar Malta u għadda filgħodu se nkunu għawdex fid-9:30. Però ħankomplu bil-Kumitarju Politiku flimkien ma' Manuel Kuxkiri, Simon Busuttil il-biera fil-għaxija kien fil-programm Extra flimkien ma' Sever Balzan fuq Television Malta issimgħu il-botta diretta lil Clyde Pooley li dan l-aħħar kienet jilmenta fuq sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista li wiret minn Simon Busuttil. Simon, iwieġbu. Kelli nibda nara eżattament x'inhi mela s-sitwazzjoni finanzjarja illi iwrit. Però jien għamilta ċara mill-ewwel Xavier illi iwrit xi writ il-problema rrid niffaċċja jien. Mhux ser noqgħod infarfara fuq ħadd ieħor u mhux ser noqgħod nipponta subajja lejn dak jew ta' qabli jew ta' qabel ta' qabli. Okej. Il-ġimgħa li għaddiet Clyde Pooley għalek. Eżempju, biex xi ħadd iddejjem, issa deċiżjoni tajba u ħażina, xi ħadd iddeċida li jiddejjem fuq numru ta' każini. Xi ħadd iddeċida li jagħmel trust, xi ħadd iddeċida li dal-każini fil-fatt jieħu l-flus kontrihom biex toħodhom lura titħallashom. Mela bihom ta' qabli daw il-każini u niffermhom jien. Serenità kbira. Ovvjament m'hawnx il-prosit, m'għandniex ngħidu. Imma nerġa' ngħid, m'iniex hemm mal-prosit, imma s-saħħa mhux qed tgħinni tfixkilniex. Dak biss li tlabt jien, jekk ma tħoss li għandek tajni, tajnix, imma tfixkilniex hu. Ġieri ma tiċħaġx li l-PN għandu dejn ta' 25 miljun. Għandu dejn ta' miljuni kbar. Simon Busuttil, jerġa'. U f'temp ta' ftit żmien mhux biss sirna nafu kemm kienet kbira il-problema, imma bdejna wkoll nindirizzawha pagamenti regolari u fissi mal-banek u ma' kull min aħna kellna nagħtuh. Allura, x'inhu jiġri eżatt ġol Partit Nazzjonalista? Dawn qed jistaqsu l-Partitari Nazzjonalisti, dawn li tiġbru fil-maratoni waħda wara l-oħra. Fejn sejrin dawn il-flus? Iżda Simon Busuttil, irid di kbira di bżonn il-Manuel fuq għada. Isimgħu. Is-sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista hija ċertifikat ta' kemm kien nadif fil-gvern. Għandek l-unur.
Mela, għamilt sfida 15 ilu lill-Partit Nazzjonalista pubblikament u sallum silenzju perfett. Jiġħdu jew le li għandhom dejn bħalissa totali ta' 36 miljun euro. 36 miljun euro. Jgħidu li mhux vera, waħda. Qal li s-sitwazzjoni finanzjarja mwera tal-Partit Nazzjonalista hija ċertifikat ta' kemm kienu ndaf meta kienu fil-gvern. Nisfidaħ minn hawnhekk pubblikament. Jiġħad li fiħdan il-Partit Nazzjonalista meta kienu fil-gvern kellhom lista jisima JS List li kien żvela l-ewwel darba il-Ministru Evarist Bartolo. U din il-lista kienet tfisser li kuntratturi u negozjanti kbar f'dan il-pajjiż kienu marbuta li biex jieħdu l-kontratti tal-gvern rridu jmorru bid-donazzjoni l-kbar tagħhom f'tal-pjetà. U jekk iridu, jekk Simon Buzutti li rid, inti l-elenku tal-ismijiet li kien hemm f'din il-lista partikolari. Insemmilu mill-inqas fil-bidu bħala bidu 10 negozjanti kbar li kienu f'din il-lista u kienu jgħidulhom ċaru tont. Jekk ma tatux daw id-donazzjonijiet b'mod regolari u tiġu bihom għax hawn l-arroganza, mhux imorru għalihom huma, jiġu huma tal-pjetà b'mod regolari, kontratti tal-gvern ma teħdux. Dik l-indafa. Fejn marru daw il-flus, dik il-importanti. Il-punt huwa dan, meta sar kap tal-partitu u kellu Rosette Take, segretarja ġenerali, darba minnhom ġurnalista staqsija. Għalula fuq dal-miljoni kbar ta' euro dejn li sibtu, se tagħmlu investigazzjoni biex tistabilixxu x'in il-verità u x'inhu mal-fatti, id-diskors it-tweġiba ta' Rosette Take kienet dakinhar aħna maħna beħsibna nippuntaw subajna l-ħadd. Mhux se noqogħdu naraw min kien responsabbli. Mela, minn ħaddieħor iridu trasparenza assoluta u jridu sodisfazzjon fuq kollox. Fejn għandu x'jaqsam il-ħmieġ li hemm fil-partit tagħhom, dak m'hemmx lok ta' inkjesti u investigazzjonijiet. Mela, qed jgħiduli li għandi kollegament live issa mal-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun fejn suppost sanda titħabbar jekk ilħaqniex l-isfida jew le. Jidirli li hemm Daniel Jose Micallef, President tal-Partit Laburista, kollegat Mana, nsellimlek. Lijan mill-One News li se tajdilna minn għandemmek mill-President? Nsellimlek Karl, nsellem li telespettaturi ta' pjazza. Ninsabawn fil-ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun u fl-imkien miegħi għandi l-President tal-Partit Laburista Daniel Micallef. Nsellimlek Daniel, illum huwa l-5 jum tal-sfida 30. Tispjegalna x'inhu lan ta' din l-sfida mod speċjali li din is-sena il-Partit Laburista qed ifakkar il-100 anniversarju tiegħu. Iva, propju nsellem it-telespettaturi kollha ta' One, qabel xejn nibda billi nirringrazzja l dawk kollha li għenu sabiex din l-inizjattiva setet saret f'qasir żmien, kollaborazzjoni kbira anke l-kumitati lokali, n-nies fil-lokalitajiet differenti u anke deputati u europarlamentari li għenu sabiex din l-inizjattiva kienet suċċess issa eventwalment inħabbar ukoll fejn wasalna sa issa u nfakkar imma li dawk li qed iseguna għadhom fil-ħin jistgħu jingħaqdu anke llejla fiċ-ċentru tar-Rabat Malta u kif ukoll għadha fiċ-ċentru Laburista Rabat Għawdex. U kif semmejt inti din hija sena li fejn qed nimmarkaw il-100 sena anniversarju mit-twaqqif tal-Partit Laburista. Kellna wkoll konferenza ġenerali straordinarja ftit tal-ġranet ilu li fiha elenkajna il-viżjoni tagħna għal din is-sena fejn ħad tkun sena li fiha mhux sempliċement ħankunu qegħdin infakru l-episodji li mmarkaw dawn il-100 sena li għaddew, iżda ħankunu qegħdin naħdmu biex infasslu l-futur ukoll. U naħseb in-nies li qed iseguna jafu li aħna bħala partit aktar ma għadda żmien aktar ħdimna kollha kemm aħna sabiex anke l-prodott tagħna ntejbuh f'dak kollu li nagħmlu nippruvaw nkunu professjonali kemm jista' jkun grazzi għal ħaddiema, grazzi għal ħafna volontiera li il-Partit Laburista u għalhekk inizjattiva bħal di tgħin sabiex inkomplu għaddejjin anke din is-sena hija sena straordinarja f'termini loġistiċi, f'termini ta' attivitajiet, allura ovvjament anke f'termini ta' spejjeż u għalhekk ħadna din l-opportunità u nirringrazzjaw il dawk kollha li kontribwixxew s'issa u nirringrazzja l min għadu ħaj kontribwixxi il-lejla u anke għada. Is-somma miġbura sa issa bi pjaċir inħabbar li t-target li kellna il-ħaqnieh, ibiżnieh u perswas li ħankomplu naqbżuh fis-sigħat u li ġejjin u anke da filgħodu somma sa issejja ta' 33,195 euro u ngħid grazzi kbira lit-tim kollu li ħaħsib din l-inizjattiva mod speċjali anke lil dawk li għenu bid-donazzjonijiet tagħhom u nħeġġeġ il-min segwina għadu ma tax donazzjoni sabiex jgħin lill-Partit Laburista.
Sawa dak kien kollox minna ħatijaj, Karl, jiena Bella Grek mit-ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamru naddi l-linja lura lilek fl-istudio, sinselmilkom. Grazzi Lijan, grazzi lill-President Daniel Jose Mikallef, somma sabiħa, għatfad l-inna niġbru tar-Rabat Malta l-lejla u għada fil-ħodu tar-Rabat Għawdex. Emanuel Kuxkiri, grazzi tal-ikod mara, pero qabel ma titlaq, ħansemmi l-ek di. Għalix il-biraħ fuq ekstra, Sami Buzuttil et jgħid x'jista' jkunu l-argumenti li telfuħ l-elezzjoni, ma għamel li għamel. Jista' jkun li inti l-argumenti tiegħek ma kunux impoġġija b'mod konvinċenti li inti forsi kont tagħmel żballi kbar f'komunikattiva dil kattiverja tiegħi li qed ngħidlek ta' ġifieri. Mhux kattiverja hi, x'ġiet tagħmel iktar milli għamilt, kważi mass meeting kuljum għamilna biex nippruvaw nikkonvinċu n-nies. Imma ma konvinċejt. Sinjuri, il-bira ħadnilu bye-bye u nerġgħu fakkarilu. Ciao, niltaw ir-Rabat, niltaw nhar it-tnejn ukoll. Għada Għawdex, ciao. Well, goodbye. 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 Enjoy yourself. Bye. Goodbye. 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 Enjoy yourself. Goodbye. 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 Bye. Well, goodbye. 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 Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro 51902060. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 euro fuq in-numru 50618900 jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.